Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela qal li huwa prinċipju tal-Gvern imexxi minnu li jsostni lin-nies fi żminijiet diffiċli u għamilha ċara li s-sosten se jibqa' jingħata sakemm jibqgħu hemm il-pressjonijiet illi jiġġustifikawh. Il-Prim Ministru kien qed jitkellem waqt intervista fuq One Radio il-ħamis wara nofsinhar, meta ġie mistoqsi dwar il-ħidma riċenti tal-Gvern u l-aħħar żviluppi fil-pajjiż u anke madwar id-dinja. Il-Prim Ministru Abela beda billi sostna l-importanza li jibqa' jiġi assigurat it-tkabbir ekonomiku sabiex il-Gvern iżomm kapaċità produttiva b'saħħitha fil-waqt li jgħin kemm jista' fejn hemm bżonn. Meta ġie dak il-mument tal-bżonn, aħna stajna nibqgħu ngħinu lin-nies u lin-negozji. U hekk ukoll bħalissa li qegħdin f'dan il-mument ta' pressjonijiet internazzjonali ġodda, hekk ukoll nistgħu nibqgħu ngħinu lin-nies bil-mod b'saħħtu li qed nagħmlu bħalissa, propju għaliex għandek tkabbir ekonomiku illi huwa wieħed b'saħħtu. Il-Prim Ministru sostna l-importanza ta' aktar irkupru fis-settur turistiku li huwa kruċjali għall-ekonomija ta' pajjiżna u rrimarka wkoll dwar ħidma importanti li għaddejja f'dan il-qasam mill-Gvern biex tikkumplimenta l-investiment riċenti li sar mill-ġgant tal-avjazzjoni Ryanair f'pajjiżna u li wassal għal ħolqien ta' 250 impjieg ġdid. As we speak, għaddejjin ukoll b'diskussjonijiet anke Airline ġdida mal-Wizz Air fost ukoll diskussjonijiet oħrajn biex niżguraw li dak li stajna konna ftit aħjar fih għal dan l-istaġun, niżguraw li kemm fix-xhur tax-xitwa u wkoll għas-sajf illi ġej, niżguraw li nibqgħu insaħħu dan l-irkupru ekonomiku fis-settur fid-niċċa ekonomika tant importanti tat-turiżmu għal pajjiżna u ngħidu l-verità. L-importanza tan-niċċa tat-turiżmu għall-ekonomija ta' pajjiżna rajnija waqt il-pandemija daqs qatt qabel. Il-Prim Ministru Abela spjega wkoll kif ħidma ewlenija fl-aħħar xhur biex tinkoraġġixxi aktar investiment kienet dik biex Malta titneħħa mill-lista l-griża tal-FATF. Il-messaġġ b'saħħtu li ndbagħat kien ta' fiduċja f'pajjiżna, mhux biss saħħaħna pajjiżna bħala ġurisdizzjoni serja u reputabbli, imma mbagħad investitur li qed iħares lejn pajjiżna u rajnihom is-sinjali pożittivi mill-ewwel. Investituri ġodda li qed ifittxu fuq pajjiżna u jaraw li pajjiżna tneħħa minn din il-lista kien ifisser sinjal b'saħħtu ħafna partikolarment fejn jidħlu setturi bħal dak tal-gaming, dak tas-servizzi finanzjarji. Jiġifieri tara l-importanza ta' dan kollu. Fl-intervista l-Prim Ministru aċċenna wkoll għall-inflazzjoni kkawżata mill-effetti tal-gwerra fl-Ukrajna. Sostna kif minkejja li għaddiet l-elezzjoni, l-għajnuna baqgħet tingħata x'il-prinċipju ta' dan il-Gvern huwa li jsostni lin-nies dejjem u mhux għax tkun ġejja l-elezzjoni. Fil-fatt, il-Prim Ministru sostna kif din l-għajnuna tidher ċara fis-setturi tal-enerġija u tal-fuel. F'pajjiżna b'20 euro tieħu 15 litru petrol. Jekk tħares xituk l-istess 20 euro il-Greċja u Spanja. Ituk ftit iktar minn nofs, ituk 8 litri. Jekk tmur l-Italja, tieħu terz inqas, tieħu 5 litri inqas. Issa dawn huma kollha affarijiet li jaffettwaw b'mod dirett il-but tan-nies. Robert Abela sosta li s-sitwazzjoni tibqa' waħda fluida u għalhekk il-Gvern qed jibqa' għaddej b'ħidma bla waqfien sabiex ikun jista' jintervjeni b'mod b'saħħtu.